Is-Sindku Laburista ta' San Juan Trevor Fenek iddikjara li hu kontra applikazzjoni għal żvilupp ta' supermarket f'Art Verġni f'San Juan biswit skola fiż-żona tal-Balal. Fenek ikkonferma dan ma' news fuq il-post ikkonċernat fejn spjega li l-applikazzjoni tikkonsisti fil-bini ta' supermarket fuq medda ta' 7,000 metru kwadru f'inħawi magħrufa bħala ta' Ġnittut. Il-Prim Ministru Robert Abela mal-medja wkoll iddikjara l-pożizzjoni tiegħu kontra dan il-proġett hekk kif iddeskrivih bħala wieħed li huwa non-starter u li mhuwiex parti mill-viżjoni ta' Gvern Laburista. Is-Sindku Laburista rrimarka wkoll il-Prim Ministru Robert Abela kelmu kien ċar miegħu dwar l-appoġġ tiegħu u tal-Partit Laburista għal kawża kontra dan l-iżvilupp propost. Il-widin tagħna għandhom ikunu preservati u l-art ODZ għandha tkun preservata bl-istess mod. Minn hawn nixtieq nirringrazzja l-Prim Ministru tal-appoġġ u s-sapport sħiħ li qed itini sabiex din ħanamlu kull mezz li din għandha tiġi irtirata mill-aktar fis. Trevor Fenek sostna li l-Kunsill Lokali ta' San Juan se jkun proattiv fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin għaliex jemmnu li l-applikazzjonijiet bħal dawn m'għandhomx jiddaħħlu għand l-awtorità tal-ippjanar. Dan il-permess ma kellu qatt jintefa' għall-applikazzjoni ġewwa l-awtorità konċernata u għalhekk aħna ħankomplu kif għamilna fil-passat. Aħna dejjem konna favur l-ambjent u ħankomplu nkunu favur l-ambjent.